Matul iż-żjara fl-Isptar St. James Capua f'Taslima, iċ-Chairman Josie Muscat u l-General Manager tal-Isptar Capua Brian Bondin spjegaw lil mexxej laburista l-proċeduri u l-proġetti li għaddej bihom l-Isptar bħalissa, fosthom dwar l-investimenti ġodda u l-pazjenti Libjani li bħalissa qegħdin fl-Isptar u oħrajn li se jaslu dalwaqt. Joseph Muscat qal li huwa tajjeb li reġa' nbeda tħaddim tal-Public-Private Partnerships, proġett li kien imbeda minn Gvern Laburista fl-1997. Madankollu saħaq li dawn m'għandhomx isiru permezz ta' ħruġ ta' tenders individwali, iżda bħala parti minn strateġija fit-tul u li tħares il-qudiem. Joseph Muscat qal li s-settur privat fil-qasam tas-saħħa għandu jingħata aktar ċertezza u stabilità biex jibqa' jinvesti. Il-pjan għall-qasam tas-saħħa għandu jkun wieħed holistiku fejn l-istat u l-privat jikkumplementaw lil xulxin u mhux jinvestu fl-istess affarijiet. Eżempju ta' dan huwa l-fatt li l-Gvern xtara l-apparat tal-PET scan minkejja li dan kien diġà jeżisti fi sptar privat f'Malta u wieħed huwa biżżejjed għal aktar minn 400,000 ruħ. Fl-istess ħin iżda l-investiment fil-qasam tas-saħħa mis-settur privat m'għandux iwassal biex is-servizz tas-saħħa pubbliku jitħalla rrieħu. Bħal fil-każ tal-operazzjonijiet tal-katarretti fejn biex jitjieb is-servizz tal-Istat trid issir analiżi dwar kif din tħadmet fil-privat fejn l-ispiża kienet inqas. Żjara li tagħtik sodisfazzjon li tara s-settur privat li min jeddu investa f'teknoloġija medika u kirurġika ġdida, imma żgur hija turija tal-impenn li l-Partit Laburista għandu jekk Alla jrid fil-Gvern biex jiżviluppa aktar private-public partnerships.